L-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. Il-Gvern jinsab fi stadju avvanzat li jiddaħħal sistemi ta' electronic tagging u panic buttons favur vittmi ta' violenza domestika fost l-oħrajn. Ħabbar dan il-Ministru Byron Camilleri propju kif kienet iwieġeb mistoqsija parlamentari tad-deputat Rosjen Kutajar waqt il-plenarja tal-4 filgħaxija. Brabta mal-panic alarms li kien ħabbar il-Gvern fil-budget li għadda, il-Ministru għall-Internu s-Sigurtà Nazzjonali spjega li dawn se jkunu qed jieħdlu fis-seħħ sa din is-sena stess. Fil-budget wedna li matul din is-sena ħankun qegħdin introduċu dawk li jissejħu bħala panic alarms. U ħanaraw li matul din is-sena nżommu mal-weda li għamilna fil-budget u matul din is-sena propju ikun hemm dan is-servizz li jidħol fis-seħħ. Camilleri spjega wkoll li se jkunu qed jintużaw dawn il-panic alarms brabta ma' vittmi ta' violenza domestika. Panic alarm tfisser li persuna jkollha buttuna tista' tgħid fejn jekk fl-eventwalità li titlob l-għajnuna immedjata, jiġifieri dak li meta ċempel 112 u titlob il-pulizija b'mod immedjat u jiġu warajju fuq il-posta biex jassistu, bl-istess mod inti kif tkun qed tafasad tkun qed tibgħat il-location tiegħek tkun isa talba tiegħek għall-għajnuna u mbagħad tkun tista' tirċievi l-għajnuna b'dak il-mod. Sa dan it-tant brabta mal-electronic tagging il-Ministru Camilleri spjega li l-Gvern se jkun qed iressaq numru ta' emendi brabta mal-electronic tagging, emendi li partikolarment jikkonċernaw it-tagging volontarju li jista' jissottometti ruħhom għalihom diversi vittmi u li oriġinarjament ma kienx inkluż fl-abbozz imressa quddiem il-mejda tal-Kamra. Dan anke wara proposti li rċieva u konsultazzjonijiet importanti li pparteċipa fihom. Madankollu ħabbar kif it-tenders għal dan l-apparat diġà ħarġu. Fl-istess perjodu bħala Ministeru ħriġna tenders marbutin biex jiġi provdu dak is-servizz u propju f'dan iż-żmien dawk qed jiġu magħluqa. U allura issa bħala Parlament ikollna l-fakultà li nersqu l-qudiem sabiex niddiskutu dawk il-bills.